Merba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejjan sejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll? Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Inti għandek ħabib jew ħabiba li tassew tħobb? Ħafna nies ikollhom il-ħabiba jew ħabib favorit. Dridu x'ngħidilkom x'jismu l-aqwa ħabib tiegħi. L-aqwa ħabib tiegħi jismu Mark. Mark għandu karattru tal-ġen. Mark juża siġġu tar-roti. Lil Mark iltqajt miegħu l-iskola meta kont għad niċċejken min jaf kemm tellaqna fil-bitħa tal-iskola. Inti taf lil xi ħadd bħal Mark li juża siġġu tar-roti? Xi nies jużaw is-siġġu tar-roti minħabba problemi f'saqajhom u b'hekk is-siġġu tar-roti jkun jista' jgħinhom imorru minn post għal ieħor. Dan huwa s-siġġu tar-roti. Tridu x'tgħinuni n-not kemm għandu roti dan is-siġġu. Ekku, erba', tnejn kbar u tnejn ċkejknin, tnejn fuq wara u tnejn fuq qudiem. Il-ħabib tiegħi Mark ma jaqta' qalbu minn xejn. Fil-fatt, dejjem niftakru jipprattika u jitellaq bis-siġġu tar-roti tiegħu. Il-bieraħ Mark ċempilli biex jgħidli li ntażel biex jieħusem fil-kompetizzjoni tal-ġiri tas-siġġu tar-roti. Tgħidx kemm jien ferħan! Issa għandi ġen biex nara f'liema pożizzjoni se jasal. Futbol. Ballum tal-futbol. Ground tal-futbol. Lasta tal-futbol. Volleyball. Ballum tal-volleyball. Court tal-volleyball. Xibka tal-volleyball. Basketball. Ballum tal-basketball. Court tal-basketball. Tennis. Ballum tal-tennis. Racchetta tat-tennis. Court tat-tennis. Xibka tat-tennis. Kontu tafu li jeżistu kompetizzjonijiet għal nies b'diżabilità? Ekku, jeżistu wkoll kompetizzjonijiet fejn atleti li jużaw is-siġġu tar-roti fost l-oħrajn xorta waħda jkunu jistgħu juru t-talenti tagħhom. Jeżistu wkoll timijiet li jkunu formati minn numru ta' atleti li kollha jkunu jużaw is-siġġu tar-roti biex jippratikaw l-isport tagħhom bħal ngħidu aħna il-basketball. Tiftakru meta semmejna l-Olimpjadi u għedna li dan is-simbolu jirrappreżenta l-logħob u l-kompetizzjonijiet li jsiru kull 4 snin fejn fihom atleti minn madwar id-dinja ikunu jistgħu jikkompetu. Dan is-simbolu huwa vera simili tas-simbolu tal-Olimpjadi għax dan is-simbolu huwa simbolu tal-logħob tal-Paralimpiċi. Dawn il-logħob ukoll isiru kull 4 snin propju fl-istess sena li jsiru l-Olimpjadi. Fejn fihom atleti li jkollhom diżabilità jkunu jistgħu jieħdu sehem bħal pereżempju il-ħabib tiegħi Mark li juża s-siġġu tar-roti. Interessanti hux? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gos flimkien. Nispera li nerġgħu naraw nispera tkun ferħan. Għax sama ħna nerġgħu naraw nixtiqu lef tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.